F'intervent telefoniku fuq Net Television il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wiegħed li l-Oppożizzjoni se tibqa' topponi u tesiġi li jsiru emendi fil-liġi tal-ippjanar kif ippreżentata mill-Gvern. Huwa qal li liġi simili għandha tidħol fis-seħħ wara konsultazzjoni li matula kulħadd jista' jiddiskuti bil-galbu biħsieb u fi żmien li ddeskrivih bħala l-aktar opportun. Dr. Grech qal li huwa evidenti li l-Gvern huwa kompromess għax qal li jagħmel ħafna wedi ma' numru ta' nies b'saħħithom. Akkuża lill-Gvern li qed jieħu mingħand iċ-ċittadin biex jagħti aktar lil min huwa kbir u b'saħħtu. Qal li l-Partit Nazzjonalista b'differenza jrid jagħti aktar drittijiet fosthom id-dritt tal-ambjent fil-Kostituzzjoni. Akkuża lill Prim Ministru li bil-bidliet proposti jrid li d-deċiżjonijiet la darba jgħaddu mill-awtorità tal-ippjanar fejn qal li l-kontroll huwa tal-Gvern ma jkunu jistgħu jiġu sfidati minn ħadd. Qal ukoll li dawn il-bidliet qed isiru biex minkellu permess meħud mill-qorti jingħata l-permess u ma jerġax ikun hemm sitwazzjoni fejn jitwaqqaf. Huwa refera għal xi editorjali tal-gazzetti ppubblikati illum u qal li dan juri li mhumiex biss l-ambjentalisti li huma arrabjati. Refera wkoll għal kummenti tal-President tal-Partit Laburista u qal li anke l-attivisti Laburisti qed jiddejqu b'dawn l-affarijiet. Skontu dan ikompli ma l-elenku ta' attakki tal-istess Prim Ministru fuq il-ġudikatura, il-kontroll fuq il-Kummissarju tal-Pulizija biex ma jħux passi fil-konfront ta' min seraq, il-kontroll fuq l-Avukat Ġenerali u l-Avukat tal-Istat, it-tneħħija ta' dritt taċ-ċittadin li jitlob inkjesta maġisterjali u anke l-kontroll fuq il-PBS. Dwar l-iskema ta' ċittadinanza l-Kap Nazzjonalista qal li l-bidliet li ressaq il-Gvern huwa dak li dejjem qal il-Partit Nazzjonalista, jiġifieri li ċ-ċittadinanza tingħata lil min ħaqqu mhux min għandu l-flus anke jekk huwa kriminal. Saħaq li ċ-ċittadinanza tingħata b'mertu qal li l-Gvern kellu jibdel għax il-Qorti Ewropea ma ħallitlux spazju biex jagħmel xi ħaġa oħra. Kien għalhekk li l-Oppożizzjoni vvotat favur dawn il-bidliet kompla jgħid. Dwar l-Aġent President, Dr. Grech qal li kien hemm ftehim li l-Aġent President ikun ġej mill-kamp nazzjonalista. Akkuża lill Prim Ministru li ddeċieda waħdu mingħajr konsultazzjoni meta ħatar lil Helena Dalli bħala Aġent President. Huwa qal li dejjem għamilha ċara li qatt mhu se jaċċetta persuni li kienu fil-kabinet ta' Joseph Muscat u għalhekk qal li la darba ma kinitx tajba l-President, Dr. Dalli lanqas biex tkun Aġent President ma jitajba. Dwar l-elezzjoni interna fih dan il-Partit Nazzjonalista huwa qal li qed jagħti l-ispazju meħtieġ liż-żewġ kandidati wara l-fehma li bidla fil-kap mhix biżżejjed għaliex jeħtieġ li kulħadd jagħti l-appoġġ tiegħu.